Mosta u Balzan temmew il-logħba ta' bejniethom fid-dro spettakolari ta' 3 bit-3 f'logħba li laħqet il-qofol tagħha fit-tieni taqsima. Balzan ħadu biss 5 minuti sabiex marru fil-vantaġġ. Kien cross ta' Paul Fenech li sab l-attakkant Olandiż Jalou Sulejman illi bir-ras qereb il-bizzeki. Mosta derhom ħawta sant li fit-12 minuta rdupjaw l-iskor propju Balzan. Meta, żbalta goalkeeper Mosti Bizzeki approfitta ruħu l-istess Jalou Sulejman li qabeż il-ballun għal Josh Shipka. Fi 33 minuta free kick ta' Creighton fajla ta' Mosta għadda kemm kemm moħli mill-lasti ta' Sean Mintoff. Bl-ewwel taqsima ta' laq Balzan tnejb xejn minn fuq. Ħaġa stramba li ġrat kienet il-tim li ħareġ il-logħob fil-bidu tal-logħba, jiġifieri Mosta, reġgħu għamlu l-istess ħaġa fit-tieni taqsima. Iżda, wara kollox il-pjan tal-logħba qajla nbidel fil-bidu tat-tieni taqsima tant li Balzan għamluhom tlieta eżattament fi 53 minuta u hawn kien il-kapten ta' Mosta Tyrone Farrugia li kien żvinturat li tefaq il-ballun fix-xibka tiegħu stess wara cross perfett ta' Uros Ljubomiraċ. Mosta naqsu l-marġi tal-iskor fl-64 minuta b'daqqa ta' Rasta Bojan Kaljevic wara cross ta' Fajilla. Fi 88 minuta Mosta skuraw it-tieni gow grazzi għal free kick mill-isbaħ ta' Bojan Kaljevic illi ħasad il-Mintoff. Ma' 90 minuta Mattias Muċardi għal Mosta oddu skurja iżda x-xut finali tiegħu għadda ftit barra mill-lasta Balzanija. Mosta ġabu l-iskol indaqs fil-ħin mod iżjed wara li Kevin Tulimieri ġim waqa' fil-kaxxa minn Pedro Mota sabiex ireferit tal-partita ta' penalti lil Mosta meta x'il-metru kien Bojan Kaljevic il-skurja il-hat-trick personali tiegħu u l-gowl tad-dro għat-tim tiegħu. Riżultat finali Mosta 3, Balzan 3, bi-OV player tal-logħba kien Jalou Sulejman ta' Balzan, referi kien Stefan Paċ.